L-għodwa u l-ġimgħa tajba. Nilqakom għall-qudiesa tal-lum it-22 ta' Diċembru immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Ħuti ejju narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa. Iben Alla li twelidt minn xebba u sirt ħuna mulej ħniena. Mulej ħniena. Iben il-bniedem li tafu tader natura dajfa tagħna l-bnedmin Kristu ħniena. Kristu ħniena. Iben il-kbir tal-Missier li salva lil ħutek u twassalhom fis-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla il-Verġni bla teba imħabbra mill-Anġlu laqet fil-ġuf tagħha l-Verb etern tiegħek u mimlija bid-dawl tal-Ispirtu Santu saret amara ta' Alla. Nitolbuk li bl-istess umilta tagħha norbtu qalbna mar-rieda tiegħek. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. F'dak iż-żmien il-mulej is-sokta jkellem lil Laħas u jgħidlu: Itlob sinjal għalik mingħand il-mulej Alla tiegħek f'qiegħ l-art jew fil-għoli tas-smewwiet. U Aħaz wieġeb: Ma nitlobx, ma rridx nittanta lill-mulej. U l-profeta wieġeb: Isimgħu mela dar David, mhux biżżejjed għalikom li tkiddu lill-bnedmin biex issa se tkiddu lil Alla tiegħi. Għalhekk is-sinjal jagħtihulkom Sidi stess. Araw, ix-xebba titqal u tilet iben u semmih Emanuel. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Araw ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Flimkien araw ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Tal-mulej l-art u kull ma fiha, id-dinja u kull ma jgħix fiha. Għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda. Flimkien araw ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Min jista' jitla fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdejh indaf u qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruha. Flimkien araw ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Flimkien araw ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Ftiħ ta' David li tiftaħ bibien is-saltna ta' dejjem, ejja ħa toħroġ lill-bniedem mill-jasar u d-dlam tal-ħabs.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek Mulej. Fis-sitt xahar Alla bat l-anġlu Gabriel f'belt tal-Galilija jisimha Nazaret anċebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. Dix-xebba kien jisimha Marija. L-anġlu daħal għandha u qalilha Slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Tħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha setet qatt tfisser din it-tislima. Iżda l-anġlu qalilha tibżax Marija għax inti sibt grazzja quddiem Alla. Ara inti se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u semmih Ġesu u jkun kbir u jkun jissejjaħ bin il-għoli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-anġlu kif ikun dan la darba ma narafx raġel. Wieġeb l-anġlu qalilha l-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwieled minnek ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Ara il-qariba tiegħek Elisabetta fix-xjuħita wkoll nislet iben fil-ġuf. U ġanda 6 xhur dik li għalija kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal, għax Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija, ara jiena il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U l-anġlu telaq minn qudiemha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Slim għalik mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek. Din kienet it-tislima tal-anġlu Gabriel li għadna kif smajna l-Evanġelu skont San Luqa fir-rakkont ta' meta l-anġlu Gabriel der lil Marija biex iħabbirha li se ssir Om Ġesu. U l-Evanġelju jgħid xi ħaġa żgur tolqotna li kif qal din it-tislima Marija tħawdet ħafna. It-tislima kienet tislima sabiħa fost l-isbaħ tislimiet li tista' tagħmel. Imma Marija kif semeta tħawdet ħafna. Għaliex tħawdet Marija? Għax Marija ma kienitx imkabbra biha nnifisha. Kienet bniedma umli u ma setgħetx tifhem dak li l-anġlu qalilha mimlija bil-grazzja. Għalhekk tħawdet x'irid jgħid biha l-anġlu. U notaw tħawdet mat-tislima kien għadu ma qalilix l-aħbar il-kbira illi se ssir Om Ġesu bin Alla. Jekk tħawdet meta semet din it-tislima u tħawdet ħafna, ara kemm tħawdet iktar u konfondita meta qalilha illi se ssir Om Ġesu bin Alla. Din kienet għaliha bħal sajjetta fil-mlazzi. Imma Marija kellha din l-attitudni f'qalba li taċċetta lil Alla disponibilità biex taċċetta r-rida tiegħu f'ħajjitha. U għalhekk hi ma femitx kollox żgur, ma l-mistoqsija li għamlet lill-anġlu ma kienitx għaliex m'hemmnitx. Imma kienet mistoqsija għaliex ma setgħetx tifhem kif hi se tidħol f'dil biċċa xogħol, speċjalment li se jkollha iben meta hi m'għamlet xejn biex ikollha iben. Imma meta fehmet imbagħad
li dan kien il-pjan ta' Alla, imbagħad hija aċċettat u qalet hawn jiena il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. Naqraw dan ir-rakkont ftit ġranet qabel il-milied. Fil-milied niċċelebraw it-twelid ta' Ġesu u f'dan ir-rakkont niċċelebraw it-tnissil ta' Ġesu mal-kliem ta' Marija li aċċettat li ssir Ġesu. Hemm rabta li dejjem issir kull sena bejn it-tnissil u t-twelid. M'hemmx twelid mingħajr tnissil. U dan rakkont ifakkarna li jekk ftit ġranet oħra niċċelebraw il-Ġesu li twieled, imma il-ħajja tiegħu bdiet mat-tnissil. Din is-silta li għadna kif smajna. Dal-kliem lilna jagħmlilna ħafna kuraġġ fil-ħajja tagħna u ta' għajnuna l-ħajja tagħna. Il għaliex jgħinna niftakru illi l-isbaħ attitudni ta' tħejja l-milied hija dik ta' Marija meta nħarsu leha u nieħdu l-eżempju tagħha. L-eżempju tagħha ta' disponibilità biex tilqa' il-mulej, ta' dan il-bib miftuħ f'ħajjitha biex il-mulej jista' jiġi. Aħna wkoll bħal Marija ġieli ma nifhmux x'qed jiġri u jkollna ħafna anki mistoqsijiet, imma l-isbaħ attitudni hija dik li aħna ikollna f'qalbna din id-disponibilità li nilqgħu r-rieda ta' Alla. Bħalma minna t-talba fil-bidu li bl-istess umiltà tagħha aħna naċċettaw ir-rieda ta' Alla f'ħajjitna. U nkunu lesti dejjem li nilqgħuh. U dan ikun l-aħjar mod kif aħna inħejju ruħna għall-festa tal-milied. Jew nitolbuh il-mulej illum, aħna nħarsu lejn Marija li nieħdu l-eżempju tagħha u nitolbu anke lilha biex tgħinna ħalli bħala aħna jkollna din id-disponibilità li naċċettaw ir-rieda tagħna u niftakru li l-isbaħ tħejjija għall-milied u proprju jekk f'ħajjitna lil Alla nżommulu dan il-bib miftuħ. Nirresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna jkollna bħal Marija din id-disponibilità li naċċettaw ir-rieda tiegħek f'ħajjitna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk speċjalment għal dawk li għaddejjin minn tbatija u niftakru wkoll ħafna f'dawk li huma morda bil-virus tal-COVID biex inti tgħinhom mulej u tgħinhom jirkupraw tajjeb. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha f'kull waqt tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk biex aħna inħejju ruħna għal twelid tiegħek fostna b'qalb li dejjem tilqek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu ħalli aħna nkomplu nieħdu b'responsabbiltà il-miżuri għal ħarsien tal-ħajja u tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' fi ħdanek dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem ta' l-aħħar jiem speċjalment u ta' il-faraġġ il-familjari tagħhom. Nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħudi biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares mulej lejn is-sagrifiċċju li ma bħalu li sejrin offrulek biex bis-sem tagħna f'dan il-misteru nirċievu dak kollu li nistennew u li b'fidi kbira nittamaw li jingħatalna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nirfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-om verġni stennietu bl-akbar għoża, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal, u qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nisru nitolbu nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli mat-troni mad-dominazzjonijiet maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, wasanna fl-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, wasanna fl-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasa. Tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi.
Inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċċa kontana li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħinna lina l-koll nitolbuk. Għattilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fl-ismawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlissna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq
fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Bil-għajnuna tiegħek mulej ħares lilna li inti titma' bl-ikel tas-sema biex ingawdu l-frott tal-misteri tiegħek u nitennew fis-slim tas-sew bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi li tinkludi t-talim tal-Papa Franġisku tal-Isqifijiet u anke diversi aħbarijiet mid-djoċeżi jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqagħtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rożarju għal dawk li huma morda bil-virus tal-COVID, għal dawk li qed jikkurawhom u biex aħna dejjem mulej ħarisna wkoll f'kull waqt fil-ħajja tagħna fis-saħħa tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubita ħarissa min-nar tal-infern u ġenera l-wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet itqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġeneru kolla u id-dawk li iktar jeħtiġu ħnina tijek. Nikonsidraw fit-tini misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iż-żur li qariba tagħha Santa Elisabetta. Missinna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħatjarina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġeneru kolla u id-dawk li liktar jeħtiġu ħnina tijek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missinna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħatjarina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qadisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qadisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qadisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qadisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qadisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qadisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qadisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qadisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qadisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għafrinna dobiet naħarqsra minnata l-infern, u ġenera kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ, meta sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina llum affirna d-nubietna bħalma naffru l-minuħa tiegħina ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qadisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qadisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qadisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qadisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qadisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qadisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qadisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qadisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qadisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qadisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għafrinna dobiet naħarqsra minnata l-infern, u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ, meta sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju
jiddisputa mad-dutturi. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għarina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern, u ġenera r-ruħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lina dawk l-għajnien tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għarina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisa alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li
tistħoq kull qima, اطلب علينا xebba li tistħoq kull foħrija, اطلب علينا xebba kollok seta, اطلب علينا xebba kollok ħnina, اطلب علينا xebba dejjem marbuta ma' Alla, اطلب علينا mera ta' qdusija, اطلب علينا tron tal-erf, اطلب علينا bidu tal-ferħ tagħna, اطلب علينا amara tal-Ispiritu Santu, اطلب علينا amara ta' kull grazzja, اطلب علينا amara ta' kull tieba, اطلب علينا warda mistika, اطلب علينا torri ta' David, اطلب علينا torri ta' lavorju, اطلب علينا dar ta' deb, اطلب علينا arka tar-rab tal-ġdida, اطلب علينا bib tas-sema, اطلب علينا kiwba ta' filgħodu, اطلب علينا saħħa tal-morda, اطلب علينا kien tal-midinbin, اطلب علينا farax tal-migranti, اطلب علينا farax tal-imniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġni, اطلب علينا sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا sultana mnisla minn l-ewwel teba, اطلب علينا sultana mtella s-sema, اطلب علينا sultana tal-Rożarju mqaddes, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi, اطلب علينا ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, اغفرلنا نطالبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, اسمعنا نطالبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, حن علينا itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. għatilin għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li sammiki l-Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Ir-rażin Alla li tolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jiġġerew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-fiddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe jkun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għaqlana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا San Sebastian Martri, اطلب علينا Santu Rocco, اطلب علينا San Paul Missirna, اطلب علينا San Publio, اطلب علينا San George Preca, اطلب علينا Beato Nazio Falzon, اطلب علينا Beata Deodata Pisani, اطلب علينا intom qaddisin protetturi tagħna. يطالبوا لله علينا. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbierek id-dem mażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tar-Artal. Imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbierek l-kbira Malla Marija Santissima. Imbierek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Imbierek San Ġusepp Parus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.